L-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed topponi l-proġett kif proposta żona tal-Fortina. Dan ħareġ mill-Kumitat Parlamentari tal-Verifika fejn il-Partit Nazzjonalista kien rappreżentat mid-deputati Ryan Kallus, Beppe Fenekadami u Tony Bezzina. F'dan il-Kumitat ġiet diskussa talba biex jitneħħew limitazzjonijiet sabiex minn żona turistika din l-art tinbidel għal skop kummerċjali. Ma nistgħux naqblu għaliex jidrilna li l-valuation mhijiex qiegħda tikkalkula t-tneħħija tal-kundizzjonijiet kollha imma biss kundizzjoni waħda minn oħrajn. Waqt il-laqgħa tal-erba' ħareġ li f'żewġ rapporti separati kien hemm diskrepanza fil-valur ta' din l-art pubblika bil-periti jgħidu li l-art tiswa madwar 8 miljuni filwaqt li l-kumpanija Deloitte tagħti evalwazzjoni ta' madwar 2 miljuni. Il-kumpanija Fortel aċċettat il-prezz mitlub ta' 8 miljuni iżda talbu l-gvern biex iħallsu biss is-somma ta' miljun, il-bqija jitħallsu fuq perjodu ta' 10 snin. Fisem il-kumpaniji tkellem notar Malcolm Manjon u kien hawn li Beppe Fenekadami u Ryan Kallus esprimew it-tħassib tal-oppożizzjoni. Fost oħrajn, issemma li dan il-kuntratt ġie preżentat lill-oppożizzjoni ftit tal-ġranet ilu wara li ġie diskuss internament l-oppożizzjoni uriet riserva fuq 3 punti prinċipali. L-ewwel, il-fatt li entità kummerċjali kellha art li n-negozjatu konkludiet qabel ma marret għand il-gvern u użata bħala pressjoni fuq il-gvern biex jaqbel magħhom u jaċċetta kull proposta. It-tieni puntu li l-evalwazzjoni tal-art kienet skorretta għaliex ir-rapport li evvalutaw il-periti tal-Lens kien jinkludi medda ta' art ta' kobor differenti. Apparti minn hekk l-oppożizzjoni ma qablitx li dan il-proġett jitħallas kif qed jingħad li se jitħallas għaliex jista' jagħti il-każ li l-proprjetà ma tinbieħx minflok tinkera u l-gvern jitħallas wara l-10 snin imsemmija. Minħabba li ma kienx hemm qbil fuq dan il-pjan, din il-kwistjoni għandha tmur fil-Parlament biex tkompli tiġi diskussa fuq bażi aktar wiesa'.